Il-ħadd li ġej jibda il-Kungress tal-Partit Laburista bit-tema Maltaqwa ikteb il-kapitlu li jmiss. Il-ftuħ tiegħu se jsir fil-Gżira Awċija permezz ta' diskussjoni mal-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela fl-10:30 ta' filgħodu fil-lukanda ta' Ċenċ f'Tassannat. Il-ġimgħa filgħodu kienu għaddejn il-preparamenti għal bidu ta' dan il-Kungress li se jibqa' għaddej sa 17 ta' April meta jagħlaq b'attività f'Taqali. F'kummenti mill-post tal-ewwel attività f'Għawdex, il-kap eżekuttiv Laburista Leonid Mackay spjega li dan il-Kungress tul il-ġimgħa tiegħu se jservi bħala opportunità lil kulħadd biex isemma' leħnu u jkun parteċipi fit-tfassil tal-politika tal-partit. L-iskop ta' dan il-Kongress huwa proprju biex nagħtu vuċi lil kull min jixtieq ikun parteċipi anke fit-tfassil tal-politika tal-Partit Laburista. Il-Kungress li ħajitlaq minn Għawdex biex imbagħad eventwalment mit-tnejn sal-ġimgħa ikun qiegħed ġewwa l-MFCC ta' Qali ħajkun qiegħed jagħti vuċi lil NGOs, ħajkun qed jagħti vuċi lil komunità tal-business, ħajkun qed jagħti vuċi lid-delegati nnifishom, ħajkun qed jagħti vuċi lill-membri nnifishom biex il-ġimgħa fil-għaxija jingħalaq permezz ta' diskors tant mistenni tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela. Mackay spjega li lan ta' dan il-Kungress li skont l-istatut tal-Partit Laburista irid jitlaqqa mill-inqas sena qabel l-elezzjoni ġenerali se jkun li jfassal il-manifest elettorali li jmiss. L-iskop ta' dan il-Kungress huwa biex fl-aħħar mill-aħħar dawn l-idejat, daw is-suġġerimenti għall politika ta' Partit Laburista jingħalqu anke sabiex il-Prim Ministru nnifsu jagħti anke linji gwida ta' fejn il-manifest elettorali għandu jmur. U temm iħeġġeġ lil kull min jixtieq jipparteċipa, inkluż dawk li ma jistgħux jattendu fiżikament għall attivitajiet organizzati fil-Kungress biex jibagħtu ħsibijietom fuq l-email kongress@partitlaburista.org.